Bluħla dawn li bist huwa l-isem ta' binja ġdida li ġiet inawgurata u li se tospita l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji fil-Blat tal-Bajda. Il-Ministru għall-Inklużjoni, l-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli sostniet li f'konformità mal-weda elettorali illum l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji mhuwiex sempliċiment uffiċċju regolatorju iżda organizzazzjoni. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet li dan l-uffiċċju għandu awtonomija sħiħa biex jinforza l-governanza tal-organizzazzjonijiet volontarji billi jagħmel monitoraġġ u jissorvelja l-attivitajiet tagħhom filwaqt li jappoġġjhom. Bħala parti minn dan ir-ristrutturaw ġew mwaqfa direttorati ġodda kif ukoll funzjonijiet u proċessi ġodda. L-ħaddiema fl-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji se jibbenefikaw ukoll minn żieda fil-paga, irwoli aktar definiti, żieda ta' gradi ġodda, żieda fin-numru ta' salary steps u l-introduzzjoni tal-allowance tal-kwalifiki. Kunċett ieħor żviluppat kien dak ta' one-stop shop għall-organizzazzjonijiet volontarji. Il-Ministru Farrugia Portelli osservat li aktar minn nofs il-ħaddiema li għandhom grad maniġerjali f'dan l-uffiċċju huma nisa. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji Jesmond Saliba saħaq fuq l-importanza ta' dan l-uffiċċju li b'kollaborazzjoni ma' entitajiet oħra jara li s-settur ikun salvagwardjat u msaħħaħ.